L-avukat ta' Joseph Muscat, Lija, Jissokta bil-pjan tiegħu biex idawwar Palazz tas-seklu 18 fil-qalba tal-Belt Valletta fi blokka uffiċini ta' erba' solari. Is-sit li jinsab fit-triq li Fran f'żona ta' konservazzjoni urbana diġà kellu l-applikazzjoni approvata fl-2018 għall-estensjoni tat-tielet u r-raba' solar. Fil-waqt li fil-bidu id-direttorat tal-l-pjanar approva dan il-proġett, is-sofri tendenza għal wild kulturali oġġezzjonat minħabba l-għolli tal-bini. Għal daqstant wara li f'Diċembru li għadda saret talba biex id-deċiżjoni tkun ikkunsidrata mill-ġdid, il-permess ma ħarriġ minħabba li l-proġett ma laħax il-miri tal-Kummissjoni għad-drittijiet għal persuni b'diżabilità. Madankollu għal darb'oħra Lija reġa' applika biex jibni l-uffiċini kif kienu ġew approvati fl-applikazzjoni inizjali. Bil-pubbliku jista' jixħet l-oġġezzjonijiet tiegħu sas-26 ta' Lulju. Tep li wieħed jinnota li minn barra li huwa l-avukat tal-Prim Ministru Joseph Muscat, Lija huwa wkoll rappreżentant tal-Gvern fuq il-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja, responsabbli mill-azzjonijiet dixxiplinarji fil-konfront tal-ġudikatura u l-avukati. Dan fil-waqt li kien involut f'numru ta' każijiet fil-qorti fejn kien involut il-Partit Laburista u l-esponenti tiegħu. L-aktar każ riċenti kienet il-kawża li ressa il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija biex tiġi pubblikata il-verżjoni sħiħa tal-inkjesta Igrant. Sa dan it-tant fl-aħħar xhur il-mara tat-tifel ta' Lija, Nadin Lija, ġiet maħtura mill-Gvern bħala maġistrat.